Sa mit-22 ta' Awwissu ta' din is-sena ddaħlu 652 applikazzjoni għal regolarizzazzjoni tal-illegalitajiet, skema li nediet l-Awtorità tal-Ippjanar, numri li jfissru medja ta' 7 applikazzjonijiet kuljum. Ir-rapportat dan il-Gazzetta Malta Today tal-Ħadd. Id-deċiżjonijiet dwar dawn l-illegalitajiet qed jiġu ppubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern sabiex kulħadd ikun informat b'dak li jkun għaddej. U għalhekk li din ir-regolarizzazzjoni mhix waħda awtomatika għaliex kull każ ikun skrutinizzat minn bord għal tal-apposta. Mill-applikazzjonijiet li daħlu 295 minnhom kellhom id-dettalji kollha li kien hemm bżonn fil-waqt li l-oħrajn kellhom bżonn xi aġġustamenti. 282 minn dawn il-259 applikazzjoni kompluti huma każijiet residenzjali fil-waqt li huma 2 biss il-każijiet kummerċjali, fil-waqt li 11 l-oħra tqisu taħt kategorija oħra. L-applikazzjonijiet residenzjali konsistu minn irregolaritajiet f'bungalow, 17 il-villa jew farmhouse, 16 il-penthouse u 245 flat jew maisonette. Din l-iskema li nediet l-Awtorità tal-Ippjanar teskludi regolarizzazzjoni fuq art ODZ issa tinkludi żvilupp li sar fuq żona tal-iżvilupp. Dejjem jekk l-iżvilupp irregolari ma jkunx ta' detriment lill-ambjent tal-madwar. Kull min jirregolarizza xi tip ta' illegalità qiegħed iħallas xi tip ta' multa li tista' titla' sa 7,600 euro f'każ ta' illegalità ta' penthouse ta' 175 metru kwadru. Minkejja dan l-iskema saret bl-ħsieb li wara snin twal tindirizza problemi li tħallaw taħt it-tapit. Ewlenija fosthom li n-numru ta' proprjetajiet ma setgħux jinbiegħu proprju minħabba dawn l-illegalitajiet hekk imsejħa minuri.